Kien id-deputat Laburista Anthony Agius De Celis li staqsa lill-Ministru Joe Cassar jekk jistax jgħid kemm qed idumu l-pazjenti jistennew fi swali transitorji fuq stretcher fid-Dipartiment tal-Emerġenza qabel ma jiġu trasferiti għal sala oħra jew qabel ma jiġu liċenzjati mill-isptar. Fi kliem il-Ministru Cassar innifsu jirriżulta illi dan il-ħin ta' stennija ivarja minn 20 għal 30 siegħa. Ferjatu il-ħin ta' stennija huwa ta' 20 siegħa. Fl-emergency ward area mbagħad dan il-ħin jitlaq għal 30 siegħa. Min-naħa l-oħra iżda għal mistoqsija oħra ta' Anthony Agius De Celis dwar x'kien il-ħin li damu jistennew il-pazjenti minn xi nirreġistraw isemhom fid-Dipartiment tal-Emerġenza sa x'ħin ġew msejħa biex jarhom tabib, il-Ministru Joe Cassar wieġeb illi mhux possibbli illi wieħed jikkalkula kemm kien dan il-ħin. Fi żvilupp ieħor il-Union tal-Infermiera u l-Qwiebel l-MUMN ikkummentat dwar dak li żvela fis-sigħat li għaddew One News dwar is-sitwazzjoni fis-sala tal-maternità fl-Isptar Mater Dei. L-MUMN qalet li dan ma kienx l-ewwel każ fejn nisa tqal tneżżaw mid-dinjità tagħhom u minkejja li d-Diviżjoni tas-Saħħa kull darba twiet li ser issolvi l-problema dan mhux jiġri għaliex wara ftit dawn in-nisa qed jerġgħu jsibu ruħhom bla sodot. L-MUMN ipprotestat mad-Diviżjoni tas-Saħħa dwar din is-sitwazzjoni u saħħet li ma tistax taċċetta l-fatt li huwa jintwera l-ebda rispett għal dak li jkunu qed iħossu l-ommijiet f'dan il-waqtiet tant sensittivi.